Taħlita ta' Taljan, Ingliż, Malti u mużika, il-bira filgħaxija Laura Pausini ikkomunikat mal-udjenza li kellha qudiemha. Pausini kantat taħlita ta' diski li immarkaw il-karriera twila tagħha li hija mifruxa fuq kważi 20 sena. L-aktar li spikkaw kienu d-diski li l-aktar għamlu suċċess, fosthom La Solitudine, Strani Amori, La Mia Banda Suona Rock u Io Canto. Iżda il-fans tagħha l-aktar akkaniti kemm Taljani u anke mill-fan club Malti kantaw kull kelma mid-diski tagħha kollha, inkluż is-siltiet mill-aħħar album. Il-kunċert kien varjat għall-aħħar minn mużika iktar slow għal siltiet oħrajn iktar movimentati b'tim ta' żeffina fuq il-palk. Fi minnhom anke ħapostu fuq il-palk DJ bil-folla tisfen mal-mużika. It-tim ta' Laura Pausini preżentaw wkoll set ta' effetti viżwali mill-aqwa li varjaw skont l-istil tas-siltiet vari. F'kunċert li ħalla lil dawk kollha li attendew sodisfatti b'serata mill-isbaħ tipika tas-sajf Malti akkumpanjata b'xow ta' mużika u talent internazzjonali ta' kwalità.